It-tneħħija tat-taxxa tas-suċċessjoni tan-negozji tal-familja u it-tneħħija tat-taxxa fuq id-donazzjoni ta' proprjetà immobbli. Dawn huma uħud mill-proposti li ħabbar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg meta kien qed jindirizza attività taħt it-tinda f'Birkirkara fejn sostna li jinsab determinat li jibni pajjiż fejn il-futur jitfassal fuq ekonomija ġusta fejn kulħadd ikollu xogħol li jagħtih sodisfazzjon u paga li bija persuna tlaħħaq mal-ħajja. Fid-diskors tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista ħabbar ukoll 3 proposti importanti li kull trasferiment li jseħħ f'każ ta' wirt ma jkunx intaxxat, titneħħa t-taxxa tas-suċċessjoni tan-negozji tal-familja u li titneħħa t-taxxa fuq id-donazzjoni ta' proprjetà immobbli. Kull trasferiment li jseħħ f'każ ta' wirt ma jkunx intaxxat. Xejn, zero. Ser inneħħu wkoll it-taxxa tas-suċċessjoni fuq in-negozji tal-familja. Ser inneħħu it-taxxa fuq id-donazzjoni ta' proprjetà immobbli. Alex Borg tenna li permezz ta' dawn il-miżuri, il-Partit Nazzjonalista se jkun qed jgħin lill-familji u liż-żgħażagħ. F'Birkirkara huwa tkellem ukoll dwar l-allegazzjoni li għamel Robert Abela brabta mal-Mediterranean Maritime Fuel Hub li jippropona il-Partit Nazzjonalista fl-aħħar jiem. Dan min għalih illi billi ħareġ din l-istqarrija ħaj jipprova jkisser il-proposta tagħna. Proposta mibnija mill-aqwa mħuħ li ħobbu s-settur. Proposta li jiena gburi li dalodu il-Malta Maritime Forum endorsjawna għalunna din il-proposta li għandu bżonn is-settur marittimu. Alex Borg sostna li din l-azzjoni min-naħa ta' Robert Abela hija xhieda ċara ta' kemm tassew jinsab daru mal-ħajt. Għalinna li għandu l-provi, għalinna li jaf li ġifejni, għax mar fejnu. Sur Abela, jiena dal-allegazzjonijiet niċħadhom kategorikament. La tfajd l-allegazzjoni, nisfidak, murant il-pulizija, iftaħ rapport bħala Prim Ministru, għaliex jien m'għandi xejn xi beżżani, jiena qalbi mal-poplu Malti u Awċi. Is-Sindku ta' Birkirkara Desiree Grek fakret kif sentejn ilu il-maġġoranza tal-votanti Karkariżi għażlu tmexxija nazzjonalista. Iżda il-Partit Laburista minflok irrespetta il-vot tal-poplu baqa' jsabbat saqajh. Desiree Grek appella tal-politika li tiffoka fuq il-futur u faħret il-proposta ta' Child Trust Fund. Intant brabta mal-ekonomija u l-kwalità tal-ħajja, il-lettur fl-Università ta' Malta Amy Camilleri Zara enfasizzat li tkabbir ekonomiku waħdu mhux biżżejjed jekk iċ-ċittadini ma jkollhomx kwalità ta' ħajja tajba. Camilleri Zara sostniet li l-GDP ma jkejjilx aspetti essenzjali bħas-saħħa mentali, il-ħin mal-familja, l-ambjent u l-kuntentezza. U appellat għall-ekonomija li tipprovdi pagi ġusti, housing affordabli, servizzi tas-saħħa u edukazzjoni ta' kwalità, kif ukoll ambjent nadif u komunitajiet siguri.